Di l-Quddisa sejrin nofruha għal ruħ ta' Charlie u Marianne Mifsud. Illum il-Knisja tagħmel il-solennità tal-Trinità Qaddisa. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Uti nersqu lejn din l-Ewkaristija li flimkien sejrin iċċelebraw billi narfu nuqqasijiet tagħna ħalli nitolbu flimkien maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet ta' dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet ta' dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla Missier, intbat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispiritu tal-Qdusija u wrejtna il-misteru tiegħek tal-aġeb. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Dan jgħid l-erf ta' Alla. Il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu, sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu, sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma nibdet id-dinja. Kienet ma hemmx ibħra il-kbar meta tnissilt jien. Kienet m'hemmx ejjun inixxu l-ilma qabel ma tqedu l-muntanji, qabel l-għoljiet jien twilit. Kien għadu ma għamilx l-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja ismewiet jien kont hemm, meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir, meta saħħaħ ismewiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijat ta' qiegħ il-baħar, meta ħażżeż trufijiet il-baħar biex l-irmijiet ma jaqbżux trufhom, meta qiegħed sisin l-art, jien kont ma' ġenbu ħala tfajjel l-għaxqa tiegħu jum wara ieħor, nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejja għall-bnedmin, nitaxxa buliet il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Mulej sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Mulej sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn ismewiet emil subajk, il-qamar u l-kwikeb li jent qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih? Mulej sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-allat għamiltu, bis-seb u ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' idejk. Mulej sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġleh qetlu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, la safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li terraq fil-baħar. Mulej sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha.
Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani, Huti. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna isliem ta' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna idħul bil-fidi għal din il-grazzja li fija qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenza ġġib is-sabar. Is-sabar irawwa mill-ħila u l-ħila it-tama. U din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, lill-mulej Alla li ju u li kien u li għad irid jiġi. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. Hu jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Inut li fil-ħajja tagħna bil-moħħ limitat tagħna ta' bnedmin li aħna nippruvaw u ngħidu ħanifhmu Trinità. It-Trinità ma tistax tifhimha. Fil-fatt hija wieħed mill-misteri tal-fidi tagħna. X'ifisser misteru? Misteru jfisser li aħna nemnuh għalkemm ma nistgħux nifhmuh. Però fl-istess waqt dan il-misteru aħna l-ħin kollu nistqarruh fil-kelma tagħna b'mod partikolari. Pereżempju fil-bidu tal-Quddisa ġa Trinità semmennija 3 darbiet. Meta raddejna s-salib fl-isem tal-Missier, tal-Liben u tal-Ispiritu Santu, meta tlabna it-talba tal-glorja, semmejna kemm il-Missier, kemm Liben u kemm l-Ispiritu Santu, u anke fit-talba tal-Eluq li jiena għadt qabel il-qari tal-lezzjonijiet, tlabt ikkonkludejt dik it-talba permezz tal-Missier, Liben u l-Ispiritu. U din hija xi ħaġa li anke waqt il-Quddisa se nkomplu nirrepetuha. X'in nistqarru l-kredu, it-twemmin tagħna, nitolbu lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu. U anke wara it-talba tal-konsagrazzjoni bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jagħta lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Għaliex? Għax huwa twemmin fit-Trinità qadisa huwa fundamentali fil-ħajja tagħna. X'nemnu? Nemnu Alla wieħed fi 3 persuni. U 3 persuni huma distinti u differenti minn xulxin. Il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. X'nafu dwarhom?
Minu l-missier? Jekk inħarsu l-iskrittura, il-missier huwa dak li joħloq. Fil-Ġenesi għandna dak ir-rakkont sabiħ ta' kif Alla joħloq. Però l-missier huwa dak ukoll li jibgħat lill-liben biex jisalva Ġesu Kristu. Salva l-kull wieħed u waħda minna u jaqadna bil-ġdid fi ħbiberija mal-missier tas-sema. U Ġesu anke kif smajna fil-Vanġelu tal-lum huwa dak li jimbagħad jibgħat lill-Ispiritu Qaddis. Lill-Ispiritu li jġeddet, isaħħaħ u jqawwi l-Knisja. Dan huma t-tlet persuni tas-Santisma Trinità. Tlet persuni li huma magħna kontinwament magħna fl-imħabba tagħhom. X'jaqgħadhom flimkien? Għax wieħed jista' jgħid Alla wieħed imma tlet persuni differenti minn xulxin imma mhux maquda flimkien. Le, hemm xi ħaġa importanti li taqgħadhom flimkien. U d-deskrizzjoni ta' dak li taqgħadhom flimkien jagħtina San Ġwan fil-litra f'waħda mill-litri tiegħu li jikteb u li nsibuhom fil-Ġdid Testament wara l-Evanġelji. U jiddeskrivi lil Alla u jgħid Alla huwa imħabba. Dak li jorbot it-tlet persuni flimkien. L-imħabba li hi Alla. Alla wieħed imma tlet persuni maquda flimkien f'imħabba waħda. Allura din l-okkażjoni tal-lum, din il-festa tal-lum, din is-solennità tal-lum qed tgħidilna min hu Alla fil-ħajja tagħna. Huwa dak Alla li jħobbna, dak Alla li ma jibbandunaniex, dak Alla li jaqaf magħna sew bħala missier li jħobbna, bħala iben li jsalvana, bħala Spiritu Qaddis li jdawlilna moħħna u jagħtina id-doni qaddisa tiegħu, id-doni is-seba' doni li anke matul dawn il-ġranet ħafna tfal qed jirċievu s-sagrament tal-konfermazzjoni, id-doni tal-erf, id-don tal-qawwa, id-don tal-kuraġġ, id-don tal-biża tal-mulej, il-biża fis-sens tajjeb, fis-sens pożittiv li jiena nikber fl-imħabba tiegħi lejn Alla. Ekku nitolbu li Trinità Qaddisa, nitolbu sew lill-missier, sew lill-liben u sew lill-Ispiritu Qaddis biex ikomplu jdawluna lilna personalment fl-imħabba tagħna lejn Alla, fl-imħabba tagħna lejn xulxin, biex ikomplu jsaħħu din il-Knisja li aħna tant inħobbu, din il-Knisja mhux tal-ġebel imma tagħna bħala bnedmin, bħala komunità ħajja, bħala komunità li tfittex lil Alla, bħala komunità li tħobb lil Alla, bħala komunità li lesta tgħix il-Vanġelu ta' Ġesu anke meta dak il-Vanġelu, dik il-kelma hija konfrontata anke b'sitwazzjonijiet partikolari tal-ħajja li nsibu ruħan fiha. Nitolbu lil Mulej jagħtina din il-qawwa, nitolbu lil Mulej biex ikkabbar fina l-imħabba lejh innifsu u lejn dak li kapaċi jagħtina u jiftħilna qalbna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nisqaru fl-imkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed li missier nissem il-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnu u fit-tielet jum qam minn bejn wiet skont il-kotba mqazza u tela s-semaw qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet
nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis, namlu l-qalb għax bil-qawwa tal-Ispiritu ta' Ġesu aħna sirna wlied adottivi tal-Alla. Ejjew induru lejn missierna tas-sema u nitolbuh u ngħidulu bil-fiduċja fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Flimkien fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Nitolbu għal-missjonarji biex ikomplu jxandru il-kelma u jwaslu lil-bnedmin għas-salvazzjoni permezz tal-Magħmudija. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Għal min jaħdem biex jitaffi il-mart permezz ta' xjenza medika u tal-ħidma volontarja u għal min jiddefendi id-don tal-ħajja nitolbu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Għat-tfal li qed jagħmlu l-ewwel tqarbina kif ukoll għall-ġenituri tagħhom biex jgħinuhom jikbru fil-fidi. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Għal din il-komunità nisranija li tinsab miġbura f'din il-Knisja biex tgħix fl-ispirtu ta' wliedek permezz tal-għaqda u l-imħabba li huma s-sinjali tal-preżenza tiegħek f'ħajjitna. Nitolbu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu. Missier l-aktaroli, fl-ilmijiet tal-Magħmudija inti nissiltna l-koll fi Kristu Ibnek biex inkunu wliedek. Isma' t-talb tal-Ispiritu li fija jgħajatlek Missier u għamel li nobdu il-kelma ta' Ibnek ħalli nxandru l-Evanġelju li bih trid issalva lil popli kollha li jemmnu fik, Trinità qaddisa Alla wieħed li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna għaddejja tiegħek. Aħna winsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna il fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Ma' Ibnek il-waħdini u mal-Ispiritu Santu int Alla wieħed, int mulej wieħed, mhux għax waħda il-persuna imma għax fit-tliet persuni in-natura l-istess waħda. Għax dak li inti għarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar Ibnek u xejn inqas dwar l-Ispiritu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla mingħajr minn dejjem ta' dejjem naduraw tliet persuni f'natura waħda, mażulin minn xulxin imma ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini
u li ta' kuljum bleħen wieħed jarfu u jtennu bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, mbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti jelajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof Anton, miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien issa bħala l-uliet ta' missier wieħed intennu talba li l-mulej Ġesu jallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salbnatek, ikkun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru min hu ħati għalina. Naddaħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-la
ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li ma mistidna għal din l-ikla tal-ħaruf. Zdejt kelma waħda. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Għamlikom xi avviżi
Bħallum twintijiem 22 ta' Ġunju hija l-festa tal-Madonna ta' Pinu. Ma peress li s-sena ħajkun il-festa tal-Korpus il-ħadd li ġej, il-festa tal-Madonna ta' Pinu titmexxa b'ġurnata u għalhekk sera tiġi ċċelebrata fit-23 ta' Ġunju. Suppost irċivejtu l-programm mal-bullettin fid-dar jekk hemm xi ħadd li ma rċiviex jista' jieħu wieħed minn fuq il-mejda. Fil-qosor nhar it-tnejn il-programm fil-qosor il-pontifikal ta' filgħodu ikun fid-9 immexxi mill-Isqof ta' Għawdex u fil-10 tingħati s-supplika fit-tmiem tal-Quddiesa għaliex storikament jingħad li Karmela Grima semmet il-leħen tal-Madonna qrib il-ħin tal-10 ta' filgħodu. Imbagħad fil-għaxija ikun hawn ukoll pontifikal ieħor immexxi mill-Isqof George Frendo. Bitħejjija għal din il-festa tal-Madonna qegħdin nagħmlu appell lil dawk kollha foskom li forsi fil-ġonna tagħkom, fid-djar tagħkom għandkom il-weraq tal-Bella Donna. Għandna bżonn ħafna weraq tal-Bella Donna biex mit-tlieta nibdew nżejnu s-santwarju bil-wart għall-festa. Għalhekk min għandu dan il-weraq nitolbuh iġibulna sa nhar it-tlieta f'nofsinhar, sa tlieta f'nofsinhar. Imbagħad il-ħamis sejjer isir l-aħħar tindif u ħasil tas-santwarju u dan nagħmluh fis-7 ta' filgħaxija. Min jista' jiġina u jagħti daqqatit huwa ferm rikonoxxut u nirringrazzjawh bil-qudiem. Imbagħad għall-ġranet tal-festa is-sena sejjer ikollna ktieb verament sabiħ, maħdum apposta għat-tfal li jitkellem fuq il-ġrajja kollha, l-istorja kollha tas-Santwarju ta' Pinu, tal-Madonna ta' Pinu, jagħlaq sal-miġja tal-Papa Franġisku. Il-ktieb huwa hardbound ukoll magħmul għat-tfal propja, kollu tal-kulur biġbijat impitra apposta għat-tfal kollha oriġinali. Ktieb tas-sew sabiħ. Miegħu wkoll qed jitqassam b'xejn ktieb ieħor fejn it-tfal jistgħu jagħmlu l-attivitajiet fuq dak li jkunu qraw. Il-ktieb sal-aħħar minn nhar il-ġimgħa, għax il-ġimgħa se jasal propju, minn nhar il-ġimgħa sal-aħħar ta' Ġunju qegħdin inbijgħuh bil-prezz speċjali ta' €12.50. Mill-ewwel ta' Lulju il-qudiem il-ktieb jinkiseb bil-ħlas ta' €15. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.